li timħabtek f'dini l-odwa li uritna l-ħelsin jisma' l-qlubna bilena jilisnulek li sbaħanja li nisġed ma' żmien. Ħajremu lejk, ħajrni b'mewt ħassar nubna u tajtna l-ħajja u jisseb fil-qawmin fik il-qana biex malek mal-qawma niksbu r-rebħa f'saltnatek bla tmiem. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Grazzi lilkom muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. U t-leżis l-lum edin nofru dil-Quddiesa għarruħ Anna Marie Dimrol u Louise Sant. U biex nitħajju tajba dal-misteru li jissa edin iċċelebraw, ejjew nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasnieh. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla li tista' kollox għamel li aħna nxandru il-qawwa biex kif irċevejna r-ran tal-glorja li tajt inti, isaħilna niksbu d-doni tiegħek li rajna fik. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u miegħek jgħix wisaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Il-kotra kbira ta' dawk li jemnu kienu qalb waħda u ruħ waħda. Ħadd minnhom ma kien jgħid li l-ġid li kellu kien tiegħu, iżda kellhom kollox flimkien. B'qawwa kbira l-Apostli kienu jagħtu xhieda tal-qawmien tal-mulej. U kulħadd kien iġibhom ħafna. Ħadd minnhom ma kien jonqsu xejn, għax kull min kellu oqsma jew djar kien ibihom, u l-flus li daħħal minnhom kien imur qiegħdhom f'riġlej l-Apostli. Imbagħad kien jitqassam kollox skont il-ħtieġa ta' kull wieħed. Hekk għamel il-Levita Ġuseppi minn Ċipru, li l-Apostli kienu jsejħulu Barnaba, jiġifieri bin il-faraġ. Dan kellu għalqa bieħa u l-flus li daħħal minnhom mar qiegħdhom f'riġlejn l-Apostli. Il-kelma tal-mulej, roddu ħajr lill-Alla. Il-mulej isaltan, il-kobor libes, il-bies il-mulej u tħazzem bil-qawwa. Iżom sħiħa id-dinja qatt ma titħarrek. Imwaqqaf it-tron tiegħek fis-sod minn dejjem ta' dejjem int. Bil-kwandamenti tiegħek ta' min joqgħod fuqhom. Dusija lil darek tixraq mulej, sakemm itul iż-żmien. Alleluja, alleluja. Jeħtieġ li jkun merfuħ bin il-bniedem biex kull min jemmen fih ikollu il-ħajja ta' dejjem. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil Nikodemu: La tistaġibx jekk jingħidlek li jeħtieġilkom titwildu mill-ġdid. Ir-riħ fejn irid jonfoħ, tisma' ħossu, imma ma tafx minn fejn hu ġej jew fejn hu sejjer. Hekk jiġri minn kull min jitwielet mill-Ispirtu. Kif qatt jista' jkun dan? Reġa' qallu Nikodemu, u Ġesu qallu:
Inti mgħallem f'Iżrael u dan ma tafux? Tassew ngħidlek li aħna qegħdin nitħattu fuq dak li nafu u qegħdin nagħtu xhieda ta' dak li rajna. Imma x-xhieda tagħna ma tilqgħuhiex. Jekk intom ma temnux meta nitkellem magħkom fuq ħwejjeġ tal-art, kif sejrin temnu meta nkellimkom fuq il-ħwejjeġ tas-sema? Ħadd ma tela s-sema ħlief bin il-bniedem li niżel mis-sema. U kif Mosè refa' s-serf fid-deżert, hekk jeħtieġ li jkun merfuħ bin il-bniedem biex kull min jemmen fih ikollu il-ħajja ta' dejjem. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Hekk fil-Vanġelu tal-lum u fil-qari għandna indikazzjoni ta' kif għandha tkun il-ħajja tagħna l-insara. U l-Atti tal-Apostli indikalna ċar li l-Knisja bħala komunità dadda dawk li jemnu kienu qalb waħda u ruħ waħda. Ħadd minnhom ma kien jagħti jgħid li l-ġid li kellu huwa tiegħu rajna. Iżda kellhom kollox flimkien. Kemm ħaġa sabiħa l-mod kif kienu jgħixu. Issa f'sistema kbira tagħna diffiċli nimxu b'dan il-mod bħala Knisja Universali għax ikun hemm ħafna u ħafna awtentiċi, però mbagħad issib xi wħud egoisti li jibdew jużaw l-istess sistema biex jigwadanjaw huma. Però fuq livell komunitarju parrokjali, ħafna drabi din tista' ssir mod speċjali f'dan iż-żmien li fih qegħdin ngħixu. Hekk illum stess persuna ċemplet u kellha bżonn l-għajnuna. Ħaġa sabiħa li nagħtu l-għajnuna l min ikollu fil-bżonn, anke ta' ikel, ma naħbuhomx dawn il-każi. Għalkemm xi kultant imbagħad wieħed irid joqgħod attent minn dawk li jippruvaw jigwadanjaw. Fil-fatt post ieħor fl-istess atti, wieħed jgħid li jrid joqgħod attent għall-għażżenin. Għax hekk persuna ħadmet qatt ma ħallset taxxi, ħadmet bla ktib ta' xogħol. U issa qiegħda f'ċirkustanza trid l-għajnuna u ħadd mhu jagħtiha, dak li jkun forsi jista' jgħid li għandha ssir ġustizzja u forsi ma tingħatax jew tingħata l-minimu. Però l-persuna mbagħad tiġi l-ewwel qabel kollox. U importanti li nibqgħu ngħinu anke b'ċerta kundizzjonijiet li min ma jistax. Però hawn oħrajn li jagħmlu l-affarijiet sew u li verament qegħdin ibatu u jixraq mod speċjali bħala Knisja mhux biss bħala soċjetà li nagħtu każ dawn l-affarijiet. Hekk di s-sitwazzjoni li qegħdin ngħixu fiha bħalissa hi waħda partikolari ħafna. U importanti hekk li aħna bħala Knisja u minnu responsabbli jikkoordina kemm fuq livell parrokjali, il-kappillani li wieħed jiċċekkja u jara għandu x'nies li huma fil-bżonn li qegħdin ibatu. Anki hemm bżonnijiet oħrajn li persuni jgħidu kelma. Hekk jew nitolbu l-mulej biex bħala Knisja nitalmu minn din l-ewwel komunità ta' nsara li kienu jagħtu każ xulxin. Waħna l-kol responsabbli. U jekk innutaw li forsi fil-parroċċja tagħna, fil-komunità tagħna dil ħaġa mhix issir, ejja waħna li qegħdin nisemgħu din Quddiesa, jekk il-mulej jispirana b'xi ħaġa fil-qalb tagħna, inċemplu l-kappillan, inċemplu l-minu responsabbli. U ngħidulu jiena lesta li jekk hemm xi ħadd mill-parroċċja qiegħed waħdu waħedha, tin it-telefon bil-permess ta' dik il-persuna u jien lest li nċemplilha darba darbtejn fil-ġimgħa. Jiena lest jew jiena lesta li immur nixtrila jew nixtrilu lil dak li jkun.
Veru l-gvern qed joħsib ċertu affarijiet u jagħmel sew, però huma ħafna li jixtiequ l-komunità li tieħu ħsiebhom. Kemm hu isbaħ li persuna li qiegħda weħedha jċemplilha xi ħadd forsi mit-triq tagħha li tafu, u mhux xi persuna fuq telefon li ma tafix li qatt ma kellha relazzjoni magħha. Ejjew nitolbu l-Mulej illum jagħtina l-erf u l-qawwa aħna li qegħdin nisimgħu din il-Quddiesa biex nieħdu l-inizjattiva. Is-sitwazzjoni li qegħdin ngħixu fija issa forsi nistgħu ngħidu qed ngħaddu mill-ħanimun tagħha. Konna fir-Randan ġil-festa tal-Għid, issa deħlina s-sajf u probabbilment is-sitwazzjoni ser ittul. Allura jekk kien hemm xi ħadd għandu problema, dik il-problema ħad tikber. U kull wieħed waħda minna ispirati anke mill-eżempju tal-ewwel Knisja jista' jagħmel il-parti tiegħu u l-parti tagħha. Ejjew illum anke waqt il-Quddiesa nitolbu l-Mulej jagħtina d-dawl tiegħu biex itina l-idejat, imbagħad dawk l-idejat mhux nimponuhom fuq ħadd ieħor imma noffruhom, imbagħad jekk Alla jkun irid dawk li jirnexxu. Però ejjew dan iż-żmien ma naħluhx imma nużawh biex nikbru kif għedna dejjem kemm bħala individwi, kemm bħala nsara, kif ukoll bħala bnedmin fl-għajnuna tagħna lill-oħrajn. Ejjew fis-skiet nitolbu fuq dan. Bejjew issa rresqu it-talb tagħna. Tolbuk Missier ħanin kompli ilqa' talba li qegħdin nagħmlulek, kompli jieqaf magħna l-koll biex dan iż-żmien li fih qegħdin maqtwejn fid-djar tagħna hekk nużaw biex nikbru u biex inkabru relazzjoni tagħna miegħek u mal-oħrajn. Nofrulek ukoll lil dawk kollha li qegħdin ibatu, il-morda, dawk li jieħdu ħsiebhom, il-familjari tagħhom, dawk li forsi tilfu xogħolhom, dawk li xogħolhom huwa meddet, dawk li forsi ħadu xi loan, dawk li forsi qegħdin f'sitwazzjoni ta' abbuż. Ieqaf ma' kull wieħed u waħda minn dawn il-każi, agħtihom lil kulħadd tagħti lil kulħadd l-erf tiegħek u l-qawwa tiegħek biex min hemm bżonn jaġixxi biex jikber, biex jagħmel pass il quddiem fl-imħabba tiegħu lejk u fl-imħabba tiegħu lill-oħrajn u lejh innifsu. Dan kollu nitolbuh bi Kristu Sidna. Amen. Kristu għammi l-mewt, Kristu jsal tal-ħaj, Alleluja. Kristu għammi l-mewt, Kristu jsal tal-ħaj, Alleluja. Lil Kristu tal-ħdejja, jissit wis-sultan, Rebi fuq il-mem, għawiet u setan, nannu għalenija, glorja u forija. Kristu għammi l-mem, Kristu jsal tal-ħaj, Itolbu tibir sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-Mulej minn idejk dan is-sagrifiċċju għat-tifħir bil-glorja ta' ismu, ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għatina Mulej li dawn il-mistieri tal-Għid għanluna dejjem ħalli roddulek ħajr biex il-fidwa li inti tajtna tibqa' taħdem dejjem fina bleda u tkun għalina għajn ta' ferħ ta' bla tmiem. Bi Kristu Sidna, il-Mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżu ħajr lill-Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna.
li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-Għid tagħna. Bih u liet id-dawl jitwildu għal ħajja ta' dejjem. Bih il-bibien tas-saltna tas-sema jinfetħu għal fidili, għax il-mewt tiegħu erdet il-mewt tagħna, u bil-qawmin tiegħu għamna l-kol għal ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-Għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena, u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jinġġulek innu ta' glorja u bla eda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għola ta' smewwiet. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati, ħal ħobs, radd il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li laħal kalġi reġrat il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal, ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-feħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġ tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajr, għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdu. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li jenna nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba, fl-imkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Marju u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar f'Anna Marija u Luwiż, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-7 tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, żewġa Ġuseppi l-Apostli u l-Qaddisin kollha, li jgħix fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom, infaħruk u nsebħuk, b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa lil Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna, bħalma naħfru il-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib,
iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna jitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li int trid fiha, int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf tal-Alla, danu li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Kristu għammi l-mewt, Kristu jsalta l-ħaj, Alleluja. Kristu għammi l-mewt, Kristu jsalta l-ħaj, Alleluja. Lil-Kristu tal-ħdejja, jissid wissu l-tqan, bebi fuq il-mewt, qawwiet u setan, nannu għalenija, glorja u forija. Kristu għammi l-mewt, Kristu jsalta l-ħaj, Alleluja. Mal-anġlu li jasses il-qabar miftuħ li juri lin-nisa il-post feqedu, nannu għalenija, glorja u forija. Kristu għammi l-mewt, Kristu jsalta l-ħaj, Jew issa nagħmlu flimkien it-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Intaf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jien nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Isma' mulej it-talb tagħna.
biex il-misteru tal-fidwa tagħna u l-qima Quddiesa li bija ċelebrajnieh jagħtuna l-għajnuna f'din il-ħajja u ħejjuna għall-lejla ta' dejjem. Bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Imbirku il-mulej, roddu ħajr lill-Alla. U sejw induru lejn Omna Marija u nitolbu dik it-talba li talbitna nitolbu minn dan is-santwarju jew nofruha b'mod speċjali għal dawk li qegħdin imutu permezz tal-coronavirus fid-dinja kollha u għal dawk kollha li qegħdin jieħdu ħsiebhom. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, tlabalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt ta' nammi. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, tlabalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt ta' nammi. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla, tlabalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt ta' nammi. Madonna ta' Pinu, itlob għalina. Spiritu Quddies li ħlaqna, ejja lil-moħla u lilna, jimla bil-grazzja tiegħek, il-qlub li int ħlaqtilna. Int l-akbar don ta' Alla li tieqaf dejjem magħna. Għajn ħajja nar imħabba u qawwa tar-ruħ tagħna. Int qassam seba' doni, int miet il-leminija, tal-Missier minnhom wieħed, fik blerf l-snamonija. Ixel bid-dawl is-sensi, kebbes lill-qlub li mħabba, u saħħaħ dan ġisimna bil-mart li fih jitrabba. Bot minna żomm lill-għadu, lil-nafis li mexxina int biex nibqgħu id-deni meħlusin. Il-maqdes ta' Pinu, il-firxet id-dija, li tixet imħabtek, tana Marija. Ave, Ave